Fil-ġimgħat li ġejjin se nibqgħu nuru u nindirizzaw l-isforzi tagħna biex nibqgħu ngħinu. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt attività politika tal-Partit Laburista fil-Pjazza San Franġisk fir-Rabat Għawdex, fejn sostna kif il-Gvern bid-deċiżjonijiet tiegħu fl-aħħar sena ra li jġib sens ta' serenità u tranquillità. Dr. Abela sostna dan kif aċċenna għal kuntatt dirett man-nies fl-aħħar ġimgħat u kif il-Gvern qed ifassal il-politika tiegħu abbażi ta' dan. Għajnuna li tajna fil-prezzijiet tal-enerġija hija l-iktar miżura importanti li ħadna f'daw l-aħħar xhur u f'daw l-aħħar snin u se tkun ukoll l-iktar miżura importanti fil-budget li se nħabbru fit-30 ta' Ottubru biex nassiguraw stabbilità sħiħa fil-prezzijiet kollha. Fil-fatt il-Prim Ministru rimarka li dan huwa l-kuntrarju tal-Oppożizzjoni li l-manifest tagħha l-unika kelma li fih hija awsterità. Kien hawn li Dr. Abela ċenna għal dak li rimarka l-Membru Parlamentari Ewropew Elix Agius Saliba brabta mal-importaturi ewlenin f'pajjiżna b'mod partikolari għar-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fejn ipproteġa lill-istess importaturi u din profitti eċċessivi fuq il-prodotti l-iktar essenzjali tal-ikel. Imma oħroġ il-ħaġeb jirreaġixxi l-Partit Nazzjonalista bi spin illi letteralment qed jipproteġi lil min qed jagħmel il-profiteering. Jiġifieri lil min qed jaqla mhux profitti imma profitti eċċessivi. U jien nistaqsihom ħaġa. Lil min qegħdin tipproteġu? Lil min qegħdin tipproteġu? Fi żgur m'intom x'qed tipproteġu lill-poplu Malti. Aħna konsistentement se nibqgħu nipproteġu lill-poplu Awċi u Malti. Dr. Abela qal li din il-pożizzjoni tirrifletti dak li ħadu fil-Parlament Ewropew fejn għal darb'oħra kienu kontra Malta u Għawdex. Hawn enfasizza li l-Partit Nazzjonalista jrid il-poter għall-avvanz personali tiegħu u din il-kilba qed wassalhom li jaħdmu kontra l-interessi tal-Maltin u l-Awċin. Intant il-Prim Ministru Abela fakkar f'diversi laqat li kellu mal-ħaddiema fuq il-lan tax-xogħol tagħhom fosthom aktar kmieni din il-ġimgħa. Irrimarka li fost id-diversi temi li ddiskutew miegħu kien hemm dik tal-ħaddiema barranin li qed jaħdmu f'pajjiżna. Fil-waqt li sostna kif kulħadd jifhem l-importanza tal-ħaddiema barranin anke biex ikomplu jiżdiedu x-xogħlijiet f'pajjiżna u jiġu sostnuti diversi setturi u oqsma tax-xogħol, il-Prim Ministru aċċenna l-numru ta' abużi li kienu qed isiru fl-aħħar snin f'dan ir-rigward. Għalhekk l-importanza ta' tfassil ta' liġi li tirregola it-temping agencies, l-aġenziji li jġibu il-ħaddiema barranin f'pajjiżna. Sostna li din il-liġi se ddaħħal regolamentazzjoni stretta li bija se jinqata' dan l-abbuż. Se tkun liġi nixtieq inkun ċar daqs il-kristall fuq punt wieħed. Se tkun liġi din li se tdaħħal regolamentazzjoni li hija waħda stretta u li se tkun abbinata mal-prinċipju li mhuwiex aċċettabbli li biex igawdu il-ftit ibatu il-ħafna. Se tkun liġi soda u li l-għanewlini tagħha se jkun wieħed illi naqtaw l-abbuż. Intant ma kienx jonqos li l-Prim Ministru jitkellem dwar il-Gżira ta' Tletoljiet fejn il-ġimgħa li għaddiet żar skola tal-edukazzjoni post-sekondarja f'Għawdex fejn ħagost jiltaqa' ma' tfal li għandhom viżjoni ta' xi jridu għal Għawdex ta' għada. Hawnhekk tkellem dwar l-avvanzi fl-aħħar snin tal-Gżira Awċija fejn qabel l-2013 kien hawn id-doppju ta' gradwati minn kemm kien hawn opportunitajiet ta' xogħol. Dam differenza llum il-ġurnata hekk kif irdoppja l-ammont ta' ħaddiema Awċin li qed jaħdmu fis-settur privat. Ftit jiem biss il-bot milli jitħabbar il-baġit tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru Robert Abela qal li jrid baġit tan-nies. Fil-fatt spjega li l-baġit huwa eżerċizzju ħaj li jimxi minn sena l-oħra. Tkellem dwar id-diskussjonijiet ta' qabel il-baġit li kellu ma' diversi persuni u blaqat kontinwi man nies b'riżultat li qed jitfasslu deċiżjonijiet favur baġit li minnu se jgawdu il-ħafna u mhux il-ftit. Dr. Abela għalenka li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jiġi finalizzat it-tieni baġit minn 5, baġit li bih se jkunu affrontati l-isfidi waqt li dejjem isir aktar investiment f'Malta tagħna. Budget biex ngħinu lill-pensjonanti, biex ngħinu lill-familji, biex ngħinu lill-middle class, biex ngħinu lin-negozji. Budget li bih se naffrontaw l-isfidi tal-lum kif ukoll dawk tal-ġejjieni u fl-istess ħin ninvestu aktar biex nibnu Malta u Għawdex ta' għada aħjar. Inħeġġiġkom
komplu maħna, komplu tuna l-idejat, komplu għatuna l-femit ta'kom, irrit illi il-politika infaslu għaflimkien biex tkun tassew politika minn nies għan-nies għax hekk nibnu Malta ġusta, hekk insaħħu Malta tagħna.